Ħankompli immexxi gvern tan-nies u se nwasslu lill-pajjiżna f'livelli ġodda. Dan kien il-messaġġ prinċipali li għadda il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt attività politika bit-tema is-saħħa lil Maltin f'Raħal Ġdid ġurnata qabel tagħlaq il-kampanja elettorali. Jien nemmen fikom, konvint li bil-kapaċità tagħkom se waslu lil pajjiżna f'livelli ġodda. Imma biex dan iseħħ għandna bżonn nivvotaw flimkien. Fit-8 ta' Ġunju irridu nibatu sinjal ċar. Se tibqgħu parti minn din l-istorja ta' suċċess, se terġgħu tkunu warajja. Dr. Abela sostna kif gvern Laburista qed ikompli isostni l-ekonomija b'diversi riżultati pożittivi minn esperti internazzjonali. Dan filwaqt li f'perjodu sfidi internazzjonali pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Sostna kif il-Partit Laburista għandu pjanċar li juffukat biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti Wawċi. Quddiem folla sabiħa ta' nies f'Raħal Ġdid, Dr. Abela għamel dan l-appell. Huwa d-dover tagħna li lil dawn kollha nikkonvinċuhom illi l-vot huwa dritt wis importanti u b'saħħtu biex jinħela. Ejnuni, ejnu lill-kandidati tagħna, waħedna biss mhux se naslu. Fidejkom is-saħħa, itilqu minn hawn u konvinċu lil sħabkom. Il-Prim Ministru sa kif minkejja kull provokazzjoni il-poplu baqa' sod warajh. X'ma sejħulkomx lilkom f'dawn l-aħħar ġimgħat, però intom minkejja kull provokazzjoni bqajtu kalmi, però bqajtu daqstant sodi. Issa il-moment li nuru aktar minn qatt qabel kemm aħna sodi u dan nuruh bil-vot qawwi tagħna nhar is-Sibt illi ġej. Il-Prim Ministru Robert Abela temm dan id-diskors b'dan il-messaġġ. Jekk temnu f'tim Malta, erġgħu isilfuni il-fiduċja tagħkom, erġgħu għatuni mandat b'saħħtu, jien nemmen fikom, erġgħu emnu fija. Is-saħħa fidejkom, is-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin.